Il-familja ta' Clifford Micallef, iċ-ċiklist li 9 snin ilu tilef ħajtu wara hit and run fi triq il-Kosta, tinsab sodisfatta bloti ta' sentenza ta' 3 snin ħabs effettivi li s-sewwieq li kien sansitra tisuq taħt l-influenza tal-alkoħol. Iltqajna mal-familja Micallef fi ġnien propju dedikat għal dan iċ-ċiklist, altruist. Mart il-vittma tajt li għalkemm hija sodisfatta bloti ta' sentenza, il-valur tal-ħajja ta' bniedem għandu jingħata iżjed importanza. Jiena kont sodisfatta ħafna għax matul iż-żmien kont ippreparata sew mill-ant l-avukati u kienu qalu li jista' jagħti x'jista' jseħħ għalkemm jidhru ftit 3 snin u huma fil-fatt ftit għax jekk wieħed jirraġuna allura il-valur tal-ħajja ta' bniedem tiswa 3 snin biss mhux il-każ. Imma nħoss li l-qorti għamlet pass il-qoddim forsi ta' nemlu, imma sar dan il-pass pożittiv. Biswit l-om li għalkemm iż-żmien taffa xorta għadha tħoss in-nuqqas ta' żewġa kien hemm 2 minn ulieda hekk kif il-fustani jinsab imsiefer. Fi kliem it-tifel il-kbir tal-familja, il-missier li dejjem għamel sakrifiċċji biex huma jaslu l-qudiem f'ħajjithom issa jista' jistrieħ fi sliem. Il-missier dejjem hemmen li kollox irid jimxi kif suppost. Jiġifieri jekk tiġi xi ħaġa dejjem trid tiġi sa full circle. U issa li ingħatat il-kawża u jista' naħseb jistrieħ jgħid issa ġie kollox kif suppost. I u tirrakkonta l-istorja ta' Clifford, raġel maħbub li qabel miet ħabta u sabta kienet iħejji biex imur għal Life Cycle Challenge, Shirley Micallef qaltilna fuq kemm Clifford kien ġeneruż. Cliff kien ġeneruż ħafna u infatti probabbli għalhekk aħna sibna dik l-għajnuna kollha u kien hemm min ġie fuq u qalli li bil-fors irrid impattilu b'xi mod il-Cliff għax darba Cliff għamel miegħi hekk u Cliff għamel miegħi hekk. Għal dak li jkun rid vera jgħinha u grazzi għalih. U naf żgur li għatem jitlob għal uliedi u jħossibhom. Ma dan l-istazzjon l-om li rabbiet 3 ulieda xi snin waħda spjegat kif ma kienet faċli xejn il-ħajja mingħajr Clifford. Hija rrakkuntat sitwazzjoni li t-tifel iż-żgħar tagħha John iffaċċja biha meta ħass li xtaq li kellu missier li ttieħed minn din id-dinja b'mod kiefer. Tifel għamel l-almu tiegħu penġi għamlu mill-isbaħ u ddedikah dan il-Father's Day card li hu il-kbir u meta wasal id-dar fejn ħajtir marrietih il-Max u Max għallu no, I don't want it. Jina bajt imbilħab bdejt ngħid issa nagħmel. Iż-żgħir miskin vera let down għamel mill-aħjar biex ġuru li ieħor mhux qed jaċċetta kienet jibsa.